Tinħtieġ azzjoni urġenti dwar l-iskart tal-plastik fl-ibħra tagħna. U għadmir tagħna li nippreservaw il-kwalità tal-ibħra tagħna għal ġenerazzjonijiet tal-lum u ta' għada. Kliem il-Membru Parlamentari Ewropew Mirjam Dalli f'sessjoni tal-Parlament Ewropew jiem qabel il-laqgħa tal-G7. Studji li saru jistmaw li hemm aktar minn 5 triljun biċċa plastik fil-baħar b'pis ta' 269,000 tunnellata. Dan l-innutat li b'mod partikolari il-microplastics jistgħu jkunu ta' teddida diretta l-bniedem kif dan jista' jispiċċa fl-ikel li nieklu. Għaldaqstant saħqet dwar il-ħtieġa urġenti ta' politika effettiva flimkien ma' linji gwida internazzjonali biex jitnaqqas l-iskart tal-plastik mill-ibħra li huma sors ta' żvilupp sostenibbli. B'hekk tissaħħaħ il-kompetittività u ntejbu il-livelli ta' għixien tagħna. Dan li fakret li l-ġnus Magħquda appellat favur ekonomija ċirkolari bbażata fuq ir-riċiklaġġ bħala l-aktar mezz effettiv biex innaqsu l-plastik u l-microplastic mill-baħar.